18 il-sena ilu fil-lejl ta' 18 ta' Ġunju tal-2001 maġġur tal-Armata salva mill-għarqa 40 mil nautiku l barra mill-kosta Taljana wara li ġarra fi helikopter fl-ibħra territorjali Taljani. Malli salva reġa' niżel jodos biex itella lil kollegi tiegħu minn fond ta' kważi 10,000 piet. Dakinhar tal-inċident żewġ soldati Maltin il-Maġġur Anthony Zammit u Gunner Brian Schwireb marru lejn l-Italja fuq missjoni ta' taħriġ. Il-Maġġur Zammit kien kopilota fuq helikopter Taljan meta fleħħa ta' berqa iġġara funqaleb fl-ibħra mudlama. Dak il-ħin kienu qed jagħmlu taħriġ ta' salvataġġ meta Gunner Schwireb inniżel mill-helikopter biex isalva bniedem minn fuq bastiment. 18 il-sena wara Zammit jgħid li filli beda jara l-gabina kollha tixel u f'tebqatajn daħal qisu fl-abbiss. Mbagħad wara li provajt inaħħel helmet u murnexxi qed ma jimpurtax. Ħansib il-manku tal-bieba minn naħta ġewwa u kont naf li mhux faċli dak li ħin issibu qed tifhem, però narġa' ngħid għall-grazzja t'Alla il-bieba ma kinitx hemm. Di mal-ħabta x'aktarx pakkat, sparixxiet taret mal-ħabta. Sibt ruħi fl-ilma u mejt għall-wiċċ. F'ħakkatajn insib ruħi fil-wiċċ u nara s-sema. Malli Zammit feċ wiċċ l-ilma ntebaħ li taħt wiċċ l-ilma kien hemm il-bdotu tekniku, it-tnejn Taljani u niżel jodos għalihom minkejja l-biża' li jtemm ħajtu ħesrem. U l-bambien ħabbarni, qisu, għalli da bniedem, għax ħassejt morbidu mhux xi ħaġa qiebsa, qed da bniedem. Odost u rnexxieli nodos għax kontatni ma nfaħx il-live vest, odost u ntalla il-technician. Ma' il-Marisċallo, jew warrant officer, Maurizio Raimondi. Zammit jgħid li Raimondi ħareġ mill-helikopter b'miraklu. Xin tal-lajtu kellu rasu l-qudiem. Dak il-ħin ikolli ngħid li kien mejjed jien. Issa, biex jiena nsib biex naffaċilizza l-affarijiet, tlaqtu ftit minn idea biex nonfoħ il-live vest tiegħi. Kif tlaqtu kien se josfor dawn. Kien se josfor lej il-qiegħ madonna tfal mhux ħanħallih. Laqqas hekk naf. Għax naf li għalkemm kien Alla ħares qatt kien mejjed da, il-familja, għax għandi l-esperjenza li għandi naf xi ġifieri, familja huwa diġà dolur li xi ħadd imutlu, però li ma ssebux il-ġisem huwa dolur ferm ikbar ħanejtek. Malli telef wiċċ l-ilma b'Raimondi fidu feċċ ukoll il-pilota. U ġi u beda jtieħ is-CPR u jiena intieħ fuq sidru. U beda joħroġ ir-rawa u jieħu nnifs il-Marija. Da miraklu qed jien. 3 salvi x'qegħdin fil-wiċċ, it-3 salvi. Mingħajr ma ħasibha darbtejn beda jom lejn il-bastiment isejjaħ għall-għajnuna. Iwa dak il-ħin ġieni koraġġ tal-jum u rejli llum jiena nhom dak il-kilometru 40 mil il-barra ma darbtejn ma taħsebx. Iżda malajr intebaħ li dawk fuq il-vapur kienu qed jippjanaw operazzjoni ta' salvataġġ. Jgħid li din ġiet ikkoordinata bl-ħsieb mill-Kaptan Alexander Dalli, illum Kurunell, li wkoll kien qed jattendi għal dan it-taħriġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.